Huwa ċar li l-Gvern għata kompletament min -nis bil-ministri tijaw jibqaw iserfu r-rasom li għandhom mandat bsaħtu. Fti tasjad biss wara l-ħarġu r-rizultati ta' servi illi wara kif il-partijt laburista għed kompli jitlef la' poċ ta' il-uf ta' votanti, il-ministru għu imbonniċi id-dikjara bwitxu minn dim li huwa kontent bit ta' għabela. dan minn l-appelli kontinwi biex il-gvern ibiddel id-direzzjoni. U minn li għed tikber anke l pressjoni fuq għabela minn diversi esponenti tal leber Mandat bsaħtu, immens biex ikompli wetta il-bidla ħna għanna elf proposta. U d għal-bidla fil mux biss mill poplu imma anka mil-korpi kostituiti il-gvern għet jibqa il rasu. U jirreferi għal-mandat li nata l partijt laburista fl-ħar elezzjoni ġenerali. ċara ta' gvern li huwa me mil-realta u minn dak li l-poplu qed Il-poplu reġa ta' fiduċja b'saħħitha lill-Partit Laburista kemm fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew kif ukoll fl-elezzjoni tal-Kunsill Lokali. dan l-aħħar sondaġġ tal-Malta Tudejn li poġġa lill-Partit Nazzjonalista Fantaġġ ma kienx l-unika messaġġ li l-poplu Malti waw li lill-Gvern ta' Roberta Bela. Dan kif l aħħar elezzjonijiet tas-Minja ta' Ġunju il-poplu tkellem ukoll tant li l-Labor um, tilef fil-Parlament Ewropew u tilef maġġoranzi f'numru sa' kunsilli lokali. Ti kontend bit tmexxija ta' Roberta Bella? Ina nemmen li Roberta Bella ti għamil xol ta' jibħafna biex i wetta il programm elettorali il l-poplu mal għawċi eleġġiħ biex i wetta. Marija Borċ, Annet News.